Dan il-moratorium qed isir biex terġa' tinbena popolazzjoni b'saħħitha tar-rizzi. Dan kien is-sentiment tal-professur Ellen Dejdun fis-sfond ta' żewġ inizjattivi konġunti li ġew varati ftit tal-jemilu bilan li terġa' tibda titkattar il-popolazzjoni tar-rizzi fil-Gżejjer Maltin. Mal-mikrofonu ta' One News il-professur spjega li jista' jkun hemm żewġ kawżi il-għala rizzi jistgħu jkunu f'riskju ta' estinzjoni lokali. Huwa qal li rizzi minn dejjem kienu jittieklu, però llum il-ġurnata qed naraw aktar abbuż fejn jidħol il-ġbir ta' rizzi bħal persuni li jinżlu biċ-ċilindri u bid-dajes u sfortunatament jiġbru xkejjer sħaħ ta' rizzi. Raġuni oħra hi li mart ikkawżat minn ċertu batterja iġiel li rizzi jimxu f'partijiet oħra tal-baħar. Naħseb iktar żewġ kawżi plawsibbli huma li ovvjament bdew jinġabru brat iktar għolja r-rizzi mill-baħar, min-nies. U t-tieni raġuni naħseb li billi r-rizzi ovvjament huma sensittivi għal ċertu mart. U dan il-mart ħafna drabi ssibu pereżempju iktar ma jiżdied it-temperatura tal-baħar, u nafu l-baħar dejjem iktar bħall-atmosfera dejjem qed jisħon. Ir-rizzi qed jaħarbu disħana billi jfittxu baħar iktar fil-fond, bħar iktar fil-fond. Tgħidli mela r-rizzi ċaqalqu, iva r-rizzi ċaqalqu, aħna ma narawhomx ċaqalqu bil-mod, imma kapaċi ċaqalqu jbidlu l-pożizzjoni tagħhom biex jimirdu inqas. Ir-rizza lejqa bir-rwol importanti fl-ekosistema marittima għax tassigura lejxin ta' 18-il speċi ta' ħudd differenti. Fil-fatt mingħajr rizzi fl-pratana jiżdied ir-riskju li speċi aljeni u invażivi jissaħħu b'impatt negattiv akbar fuq l-ekosistema. Dan spjegaħ ċar il-professur Dejdun kif qal kemm il-bilanċ fl-ekosistema huwa importanti għaliex ma tistax tneħħi komponent u ma tistennix li jkun hemm riperkussjonijiet. Ħafna mir-rizzi huma erbivori, jiġifieri jieklu l-affarijiet tal-pjanti, l-algi and so on taħt il-baħar, allura fejn ħadd tneħħi r-rizzi inti, l-affarijiet li jieklu huma jisplodu. Jiġifieri ħajkollok ħafna algi li ħajżdiedu ħajħonqu il-baħar. Il-professur Dejdun tkellem ukoll dwar it-tipi differenti ta' rizzi li jeżistu fl-ibħra Maltin. Aħna nasbu li tip wieħed li tittiekel imma mhux dik biss, ġifieri dik li tittiekel hija fil-vjola tkanġi għal kannella skont l-età tagħha wkoll. Tajjeb, u mbagħad hemm dawk li ngħidulhom il-patrijiet, is-suwed, li Malta ma jittiklux, u mbagħad għandek speċi oħrajn li huma protetti, diġà protetti bil-liġi, tajjeb, pereżempju dik li jgħidula bl-Ingliż il-long spine sea urchin, dik li għandha rizzi xewk twil ħafna, u mbagħad għandek hemm ir-rizzi, pereżempju r-rizzun u hekk li huma iktar tal-font u tar-ramel. Għaż-żewġ inizjattivi li nieda l-Gvern fejn id-Dipartiment tal-Akwakultura għaddej bi proġett ta' restocking tar-rizzi fejn qed jiġu kultivati u mrobbija fil-laboratorji u għal projbizzjoni ta' ġbir ta' rizzi għal perjodu ta' sentejn, il-professur Dejdun kellu rispons pożittiv ħafna. Il-moratorium huwa importanti biex terġa' tibni l-popolazzjoni u anke ovvjament l-inizjattivi li tittieħed fil-laboratorji tad-Dipartiment tas-Sajd u Akwakultura hija pożittiva, ovvjament għax tista' tgħin biex terġa' tirripopola, it-tir huwa li mhux ovvjament dal-moratorju jibqa' mal dejjem imma biex jerġgħu jinbnew popolazzjonijiet li jkunu b'saħħithom biżżejjed biex għadha bitada tista' tidħol fis-seħħ esploitazzjoni iktar sostenibbli u jista' jerġa' jitgawda dan ħanidulu hekk ikel fl-istess kien ma ssirx ħsara l-ekosistema tal-baħar.